Is-sit awtorevoli Forbes innota li pajjiżna u wieħed mill-aħjar 3 destinazzjonijiet għal dawk li qed ifittxu li jgħixu jew jaħdmu b'mod remot f'pajjiż ieħor. Fuq il-bażi tal-aħjar servizzi li jeżistu fil-pajjiżi rispettivi, partikolarment dawk tas-saħħa u sistemi diġitali, Malta ġiet wara Spanja u l-Ġermanja rispettivament, skont l-esperti ta' Forbes. B'mod partikolari pajjiżna u fost il-favoriti ma' dawk il-persuni li qed ifittxu li jaħdmu b'mod remot minn pajjiż il-bogħod minn fejn tkun topera l-kumpanija jew negozju impjegati magħhom. Lek imsejħin nomadi diġitali. L-esperti ta' Forbes fil-fatt qalu li Malta hi waħda mill-aħjar postijiet fl-Ewropa għal dan il-għan, punteġġ ta' 7.29 minn massimu ta' 10. Isemmu kif l-2023 saru iktar minn 18,600 tfittxija fuq l-internet brabta ma' dan is-servizz f'pajjiżna. L-opportunità ta' viża simili f'pajjiżna bdiet minn Ġunju tal-2022, permess li jippermetti kemm lil freelancers kif ukoll il-ħaddiema b'kuntratt li jirrilokaw f'Malta, iżda jaħdmu għal kumpaniji barranin. Dan anke minħabba l-fatt li Malta hi deskritta bħala ċentru għall-industriji tal-gaming. Skont il-permess li jinħareġ nomadi diġitali jistgħu joqogħdu f'pajjiżna għal minimu ta' 12-il xahar, iżda dan jista' jiġi estiż għal massimu ta' 3 snin. Min barra hekk Forbes spjega wkoll li Malta tinsab fi-19-il post madwar id-dinja kollha f'termini ta' servizzi tas-saħħa. Ġie rimarkat li pajjiżna għandu waħda mill-aktar sistemi tal-kura tas-saħħa avvanzati, kemm fejn jidħol kura pubblika kif ukoll dik privata. Pajjiżna jħabbata ma' pajjiżi li huma ferm akbar minna bħal Spanja li ġiet qudiemnet fil-lista punteġġ ta' 8.13 minn 10 u s-sena li għaddiet kien hemm aktar minn 98,400 tfittxija fuq l-internet għal xogħol f'dan il-pajjiż fil-punent tal-Ewropa. Spanja wkoll introduċiet is-servizz ta' viżas għal nomadi diġitali f'Diċembru tal-2022 u tippermetti lil barranin jaħdmu b'mod remot minn bliet bħal Madrid u Barcellona inkella mill-gżir ta' Ibiza jew Lanzarote. F'dan ir-rigward dik li meqjusa bħala mutur ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, il-Ġermanja ġiet fit-tieni post punteġġ ta' 7.4 minn 10.